Żewġ persuni weħlu 7 snin ħabs wara li mexxew burdell u taw l-impressjoni li għandhom negozju li joffri l-massaġġi lin-nies. Winston Joseph Gera ta' 48 sena minn San Ġiljan u s-sieħba tiegħu Ċiniża Zhang Tianxia weħlu l-ħabs wara li nstabu ħatja li traffikaw 3 nisa għal skop ta' prostituzzjoni. Il-vittmi kienu qalu li kienu ħallsu kważi 8,000 euro biex ġew f'pajjiżna u spiċċaw jgħixu f'kundizzjonijiet miżeri. In-nisa kienu mġiela jwettqu atti sesswali fuq il-klijenti u medda li kemm il-darba ma jagħmlux dan jispiċċaw mingħajr permess tax-xogħol u bekk jintbagħtu lura lejn pajjiżhom. Huma kienu jaħdmu mid-9 ta' filgħodu sal-10 ta' billejl u fit-tmiem il-ġimgħa saħansitra sa nofs il-lejl. Huma kienu jaqilgħu 5 euro fuq kull 25 euro. Fis-sentenza tagħha l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek uriet stmerrija għall-atti li twettqu mill-koppja u qalet kif dawn kienu krudili man-nisa li traffikaw u abbużaw minnhom. Illum bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra l-koppja Ivettu Gordon Debono mixlija b'ħasil ta' flus. Fl-awla tal-Qorti ġie żvelat kif l-investigazzjonijiet fuq il-koppja u l-kumpaniji tagħhom bdew fl-2013 mill-awtoritajiet Taljani. Hawn l-avukat tad-difiża talab sabiex il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek tirrikuża ruħha fuq il-bażi tal-possibilità li se tkellmet mal-awtoritajiet Taljani fi snin preċedenti fuq dan il-każ. Għal dan il-Maġistrat qalet li se tirrikuża ruħha biss jekk tinnota dettalji li stess setet kienet taf bihom qabel, iżda żiedet li mhuwiex ġust li xi ħadd jagħmel akkużi bħal dawn mingħajr ebda evidenza. L-ispettur Omar Karwana xied fil-qorti kif l-investigazzjonijiet fl-2013 bdew wara li l-Pulizija rċevew informazzjoni konfidenzjali u għalhekk operazzjoni Proteus seħħet flimkien mal-Europol u l-awtoritajiet Taljani. Fl-investigazzjoni ġiet analizzata informazzjoni finanzjarja fejn fost l-oħrajn instab kif Gordon Debono rċieva aktar minn €9 miljun mill-kumpanija Petroplus, kumpanija li hu stess kien id-direttur tagħha. Min-naħa tagħha Ivet Debono kellha mijiet ta' eluf ta' euro f'diversi bankijiet lokali minkejja l-fatt li għal dawn l-aħħar 8 snin ma kinitx taħdem. Instab ukoll li Ivet Debono kienet xtrat proprjetajiet f'Ċipru li ammontaw f'valur ta' €1,700,000 euro. Neville Gaffa ġie meħlus minn akkużi li għeddet il-ġurnalist Taljan permezz tas-sit soċjali Twitter. Gaffa kien uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u l-ġurnalist f'dan il-każ kien Nello Scavo li jaħdem f'gazzetta bbażata f'Milan. Il-Maġistrat Charmaine Gallia qalet li ma kinitx konvinta li l-ġurnalist ħassu f'periklu wara li Gaffa qal waqqaf in-negozju maħmuġ tiegħek jekk le se nkunu qegħdin nwaqfu lilek. Il-qorti rat kif Scavo ma kienx irrapporta dan il-każ mal-Pulizija Taljana. Gaffa xied fil-qorti fuq kif ma kellu ebda intenzjoni ħażina meta kiteb il-messaġġ.